Kapitlu 15. U f'dik is-sena waqa' aks kbir fuq l-art ta' Kanan, u l-abitanti ta' dik l-art ma setgħux jieqpaw għax l-aks kien għafas sew. U Abram u dawk kollha li kienu jappartjenu lilu iċċaqalqu minn hemm u niżlu l-Eġittu minħabba l-ġuħ. U waslu ħdejn ixmara żgħira Mitzrajim u baqgħu hemm għal ftit ħin biex jistrieħu mill-lejja ta' triq. U Abram u Saraj kienu mixjin fit-tarf ta' xmara żgħira Mitzrajim u Abram ra li martu Saraj kienet sabiħa ħafna. U Abram qal lil martu Saraj: "La'alla ħalqek sabiħa fis-sura tiegħek, jien nibża mill-Eġizzjani li ma jmorrux joqtluni u jeħduk, għax m'hawnx biża' Alla f'dawn l-artijiet. Mela int għandek tagħmel dan. Għid mela lil dawk kollha li jistaqsuk li int oħti biex imur li kollox sewwa u biex nieqpaw ħajjin u ma joqtlunix." U Abram ordna l-istess lil dawk kollha li marru miegħu l-Eġittu minħabba l-aks. Lin-neputi tiegħu Lot ukoll ordnalu u qallu: "Jekk l-Eġizzjani jistaqsuk dwar Saraj, għid li hi oħt Abram." U madankollu b'dawn l-ordnijiet kollha Abram ma kellux fiduċja fihom. Imma ħal il Saraj u qiegħda ġo senduq u ħbieħ qalb ir-reċipjenti tagħhom. U Abram kien imħasseb ħafna fuq Saraj minħabba l-ħażen tal-Eġizzjani. U Abram u dawk kollha li kienu jappartjenu lilu telqu mixmara żgħira Mitzrajim u waslu l-Eġittu. U bilkemm leħqu daru l-kanċell tal-bert li l-gwardjani wafquhom waqt li qalu: "Għati d-deċma minn dak li għandek lis-sultan u mbagħad tista' tidħol fil-belt." U hekk għamlu Abram u dawk li kienu miegħu. U Abram u n-nies li kienu miegħu niżlu l-Eġittu u meta waslu ħadu s-senduq li fih kien hemm Saraj moħbija u l-Eġizzjani raw is-senduq. U l-qaddejja tas-sultan resqu lej Abram u qalulu: "X'għandek f'dan is-senduq li aħna ma rajniex? Mela iftaħ inti s-senduq u għati d-deċma s-sultan minn dak kollu li hemm fih." U Abram qal: "Dan is-senduq jien ma niftaħx, imma kull ma titolbuni fuqu jiena nagħti." U l-uffiċjali ta' Farun wieġbu lil Abram u qalulu: "Dak senduq b'ħaġar prezzjuż, għatina l-10 tagħhom." U Abram qal: "Dak kollu li tixtiequ jiena nagħti, immintom m'għandkomx tiftħu s-senduq." U l-uffiċjali tas-sultan rassew lil Abram u meddew idejhom għas-senduq u fetħuh bil-forza. U huma raw u wara mara sabiħa kienet fis-senduq. U meta l-uffiċjali tas-sultan raw lil Saraj intlaw b'ammirazzjoni għal ġmil tagħha. U l-prinċpijiet kollha u l-qaddejja tal-Farun inġabru biex jaraw lil Saraj għax hi kienet sabiħa ħafna. U l-uffiċjali tas-sultan ġraw u qalu lil Farun dak kollu li kienu raw. Huma faħru ħafna lil Saraj mas-sultan. U Farun ordna li tinġib u l-mara ġiet quddiem is-sultan. U Farun ra lil Saraj u jogħġbitu ħafna. U ntlaqat bis-sbuħija tagħha u s-sultan feraħ ħafna minħabba fiha u ta' rigali lil dawk li ġabulu l-aħbar dwarha. Imbagħad il-mara ttieħdet fid-dar ta' Farawn u Abram tnikket minħabba f'Saraj u talab lil Jahwe biex jeħlisha minn idejn il-Farawn. U Saraj ukoll talbet f'dak il-ħin u qalet: "O Jahwe Alla, inti qed lil sidi Abram biex jitlaq minn artu u minn dar missieru lejn l-art ta' Kanan. U int wet li tagħmel li jmur kollox sewwa lih jekk jagħmel dak li int kmandajt. U issa ara, aħna għamilna dak li inti kmandajtna. U aħna ħallejna artna u l-familji tagħna. U aħna morna fart estranja u għand poplu li aħna ma konniex nafu qabel. U aħna ġejna f'din l-arsa biex neħilsu mill-aks u din id-disgrazzja ġiet fuqi. Issa għalek, o Jahwe, Alla, eħlisna u salvana minn idejn dan l-oppressur
u għamel li jmur kollox sew għalija għal ġieħ tal-ħniena tiegħek. U Jahwe sama leħen Saraj. U Jahwe bat anġlu biex jeħles lil Saraj mill-ħakma ta' Farawn. U s-sultan ġie u qgħad quddiem Saraj u wara anġlu ta' Jahwe kien qiegħed fuqhom. U wuder lil Saraj u qalilha la tibżax għax Jahwe sema t-talba tiegħek. U s-sultan rasaq lej Saraj u qalilha x'inhu għalik dak ir-raġel li ġabek hawn? U wi wieġbet u ħija. U s-sultan qal u neċessarju għalina li nkabruh, li nolluh fil-pożizzjoni u li nagħmlulu l-ġid kollu li int tordnalna. U f'dak il-ħin is-sultan bat lil Abram fidda u deb u ħaġar prezzjuż bl-abbundanza. Flimkien ma bejjem li jiraw. Għaddejja rġiel u nisa. U s-sultan ordna li jinġib Abram u waqgħad fil-bitħa tad-dar tas-sultan u f'dak il-lejl is-sultan eżalta ħafna lil Abram. U s-sultan resaq biex ikellem lil Saraj u metti deħ biex imissa meta l-anġlu darbu bil-kbir u hu twerwer u żamm li jersaq leha. U meta s-sultan ġie ħdej Saraj, l-anġlu sabtu mal-art u għamillu hekk il-lejl kollu. U s-sultan twerwer. U f'dak il-lejl l-anġlu darab bil-kbir il-qaddejja kollha tas-sultan u daru kollha minħabba f'Saraj. U kien hemm tnejn kbir fost in-nies tad-dar ta' Farawn. U Farun waqt li ra l-ħsara li ġiet fuqu qal żgur minħabba f'din il-mara li ġrat li din il-ħaġa u warrab lilu nnifsu ftit il-bot minna u kellima bi kliem pjaċevoli. U s-sultan saqsa lil Saraj għajd li nitolbok dwar ir-raġel li miegħu int ġejt hawn. U Saraj qalet dan ir-raġel hu żewġi u jien qed li huwa ħija għax bżajt li int b'ħażen stajt toqtlu. U s-sultan għat il-bot minn Saraj u l-kastigi tal-anġlu waqfqu kontrih u daru. U Farun induna li hu kien ġie midrub minħabba f'Saraj. U s-sultan staġab ħafna fuq dan. U filgħodu is-sultan sejjaħ għal Abram u qallu x'inhu dan li għamiltli? Għaliex ma wrejtnix li din hi martek? Għala għatli din oħti u bekk jien ħatta b'marti u għalhekk dan il-kastik aħrax ġie fuqi u fuq dari. Issa mela, hawnni martek, ħuda u itlaq minn artna ma mmorrux immutu l-koll minħabba fiha. U l-Farun qabad aktar bejjem li jiraw għaddejja rġiel u nisa u fid-dawdeb biex jagħtihom lil Abram u taħ lura lil Saraj b'martu. U l-Farun ħa xebba li hu kien wilet mill-konkubini tiegħu u ta' lil Saraj bħala għaddejja. U l-Farun qal lil bintu binti ikun aħjar għalik tkun għaddejja fid-dar ta' dan ir-raġel milli tkun poġġuta ma' raġel f'dari wara li batejna l-ħsara li ġiet fuqna minħabba din il-mara. U Abram iċċaqlaq minn hemm u hu u dawk kollha li kienu jappartjenu lilu telqu mill-Eġittu. U Farun ordna ftit mill-irġiel tiegħu biex jakkumpanjaw lilu u lil dawk li marru miegħu. U Abram mallura fl-art ta' Kanan sa fejn kien għamel l-artal, fejn kien rama l-arix tiegħu l-ewwel darba. U Lot bin Hanan ħu Abram kellu kwantità kbira ta' bejjem li jiraw, imrieħel u qatat u għarejjex għax Jahwe kien abbundanti lejhom minħabba f'Abram. U meta Abram kien qiegħed jagħmel fl-art, ir-rajja tal-imrieħel ta' Lot tlewmu mar-rajja tal-imrieħel ta' Abram. Għax ġidhom kien kbir u ma setawx jagħmlu flimkien fl-art u l-art ma setax tesaħħom minħabba l-bejjem li jiraw tagħhom. U meta r-rajja tal-imrieħel ta' Abram marru biex jalfu l-imrieħel ma kienux jidħlu fl-liqi tan-nies ta' din l-art, imma l-bejjem li jiraw tar-rajja tal-imrieħel ta' Lot kienu bil-kontra għax kienu jalfu fl-liqi tan-nies ta' dik l-art. U n-nies ta' dik l-art raw dan jiġru kuljum u marru għand Abram u tlawmu miegħu minħabba fir-rajja tal-imrieħel ta' Lot. U Abram qal lil Lot x'inhu dan li qiegħed tagħmilli?
li twassal lill-abitanti ta' din l-art biex jiddisprezzawni, li jintordnajt li rajja tal-imrieħal tiegħek biex jalfu l-bejjem li jiraw tiegħek fl-eliqi ta' nies oħra. Ma tafx int li jinfrustir f'din l-art fost ulied Kanan? U għala għandek int tagħmilli dan. U kuljum Abram tlewwem ma' Lot minħabba dan. Iżda Lot ma ridx jisma' minn Abram. U baqa' jagħmel l-istess u l-abitanti ta' dik l-art marru u qalu lil Abram. U Abram qal lil Lot: kemm se ddum tkun ġebla ta' tfixkil għalija mal-abitanti ta' din l-art? Issa nitolbok bil-ħrara li m'għandux ikun hemm ġlied bejni u bejnek għax aħna qraba. Imma nitolbok infred minn miegħi, mur u għażel l-art fejn int tista' tammar bil-bejjem li jiraw tiegħek u b'dak kollu li appartjeni lilek. Imma tbijat minni, int u darek. U tibżax li ħadd titlaq minn miegħi għax jekk xi ħadd jagħmillek id-deni, arrafni u jien nivvendika minnu l-kawża tiegħek. Imma biss itlaq minn miegħi. U meta Abram qal dan id-diskors kollu lil Lot, Lot imbagħad qam u refa' għajnejh lejn il-pjanura tal-Ġordan. U wura li l-inħawi kollha tal-madwar kien kollu raba saqwi, tajjeb għal bejjem kif ukoll joffru mera għal bejjem li jiraw. U Lot telaq minn Abram għal dik l-art u hemm rama l-arix tiegħu u għammar f'Sodoma. U bekk huma tbedu minn xulxin. U Abram għex fil-pjanura ta' Mamri li tinsab f'Hebron u rama l-arix tiegħu hemm. U Abram baqa' f'dik l-art għal ħafna snin. Tmiem il-kapitlu.